kien il-Prim-Ministru Lorenz Gonzi li fl-ewwel ta' Diċembru l-elit li l-Parlament ivvota fuq l-estimi tal-Ministeru tal-Ġustizzja u l-Intern f'kummenti fuq l-istazzjon tal-Partit Nazzjonalista Net TV kien qal li kienet jikkunsidra li jaqsam dal-istess Ministeru fit-tnejn. Dakinhar il-Prim-Ministru kien qal li l-idea li dan il-Ministeru jinqasam fit-tnejn kienet ġiet mingħand id-Deputat Nazzjonalista Franco De Bono u kienet deskriva din l-idea bħala valida ħafna. Madanakollu, wara li l-estimi kienu approvati fil-Parlament bil-vot anke ta' Franco De Bono, il-Prim-Ministru baqa' ma għamel xejn dwar din l-idea. Tard il-bira fil-għaxija, Franco De Bono għamela ċara illi Lorenz Gonzi irid iżhom kelmtu. TimesofMalta.com iddeskrivit il-kummenti tal-backbencher nazjonalista bħala li kienu ġejjin minnant persuna imweġġa u irrabjata. Franco De Bono saħaq illi huwa mhux se jkun qed jagħti l-appoġġ tiegħu lill-Gvern jekk il-Prim-Ministru kif wieħed lilu b'mod personali ma jaqsamx fit-tnejn sat minn din is-sena il-Ministeru tal-Ġustizzja u l-Intern. Id-Deputat Nazzjonalista fakkar kif huwa kelmtu jżomma kif għamel meta stiena fil-vot ta' fiduċja fil-Ministru Austin Gatt. Żied li jista' jistenna li ħadd ieħor ukoll iżhom kelmtu f'materji sensittivi u delikati bħalma huma d-dritti tal-bniedem u l-ġustizzja. Waqt li qal li matul il-jum tal-bieraħ kellu diversi kut diskursati kemm mal-Prim-Ministru kif ukoll mas-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista, il-backbencher Nazzjonalista qal li jekk irid il-Prim-Ministru jista' jsejjaħ elezzjoni ġenerali. Skont Franco De Bono, Lorenz Gonzi issa qed jitolbu biex jagħti iktar żmien, iżda id-Deputat Nazzjonalista qal li hemm tibdil kbir li jrid jitwettaq u kull ġurnata li tgħaddi hija ġurnata moħlija. Qal ukoll jittama li kulħadd induna illi s-sitwazzjoni fl-oqsma tal-ġustizzja u l-intern titlob azzjoni urġenti għaliex matul is-snin l-affarijiet iddeġeneraw. De Bono ddikjar li Malta mhijiex ta' Lorenz Gonzi jew tal-kap tas-segretarjat tiegħu f'Kastilja, Edgar Gallia Kurmi, iżda hija tal-Maltin u l-Awċin kollha u saħaq li pajjiżna irid jitmexxa b'kontabilità. Ma jistax ikun li jiġri xi ġri ħadd ma jerfa' responsabilità, iddikjara d-Deputat Nazzjonalista.